Il-qorti għateta li hemm biżżejjed provi biex Roderick Kassar mixli fost l-oħrajn bil-qtil ta' martu Bernice Kassar jitpoġġa taħt ta' akkuża. Dan hekk kif komplet tinstema' xhieda fil-każ kontra Kassar li jinsab mixli li fit-22 ta' Novembru qatel lil martu Bernice meta sparala b'senter f'Raħal Ġdid. L-espert forensiku Mario Scerri spjega lil qorti d-dettalji tax-xena fuq il-post tar-reat fejn inqatlet Bernice Kassar. Scerri refera wkoll għal preżenza ta' skartoġġ rib il-karozza tal-vittma u ieħor rib bankina viċin il-vettura. L-espert forensiku xed ukoll li Kassar soffrit minn feriti f'sidira, spalleja u rasa b'riżultat tal-isparatura. Fil-fatt huwa qal il-kawża tal-mewt kienu żewġ tieri sparati leha. Għal-mistoqsija mill-avukat tal-familja Stefano Filletti, Mario Scerri spjega li t-tieri ġew sparati mill-viċin. Scerri rimarka wkoll li Bernice Kassar kellha dbenġir fonqa u fuq spalleja li kien ġie kkawżat ftit qabel. Huwa xedt li huwa kien preżenti għall-eżami tal-istat mentali ta' Roderick Kassar meta ġie konfermat li kien f'qagħda mentali stabbli. L-avukat tal-imputat Franco De Bono staqsa dwar it-tielet skartoġġ li nstab u Mario Scerri wieġeb li dan l-iskartoġġ ma laqatx lill-vittma. Ħadejn il-katavru nstabet ħofra li hija kompatibbli mal-ħsara li kkawża dak l-istess kartoġġ. Tul il-kompilazzjoni xed ukoll il-psikologu Beppe Mikallef Trigona li ġie mitlub minn Mario Scerri biex jeżamina lil Roderick Kassar. Mikallef Trigona qal li ġie marraf li l-akkużat kien qed jiġi trattat b'mod psikjatriku u li kien qed jieħu wkoll xi mediċini. Kassar qal li jbati minn klaustrofobija u li din affettwatu meta nagħlaq fiċ-ċella. Spjega wkoll li Kassar nagħta istruzzjonijiet biex ma jweġibx waqt l-interrogazzjoni filwaqt li rrifjuta li jagħti kampjun tad-demm. Huwa sostna wkoll li ġie marraf li kien hemm ċans li Kassar seta' jneħħi ħajtu b'idejh għaliex qal li beda jisma' l-ħna fiċ-ċella. Madankollu tenna li ma kien hemm l-ebda ħiel għal dan. Xedu wkoll il-kontestabbli Patrick Farrugia u Ian Farrugia mit-taqsima ballistika. Filwaqt li ppreżentaw ir-rapport tagħhom dwar it-tieri sparati dakinhar tal-każ, intqal li s-senter huwa simili għal dak li jintuża għal kaċċa, imma huwa differenti għax il-kanna hija ferm iqsar u s-sistema titlob li l-persuna tikkarga lura u l-qudiem biex tispara. Fuq il-pedana ta' xhieda Surġent Cyril Butters mill-Lassa ta' Żejtun qal li lejliet li nqatlet Bernice kien daħal raġel fl-Lassa sabiex jagħmel rapport li kien qed jibża minn Roderick Kassar u qal li Kassar kien qed jaħseb li hu kien qed joħroġ ma' martu. Xedet ukoll ħabiba ta' Bernice u Roderick li jisimha ma jistax ixxandar bordni tal-qorti. Hija qalet li dakinhar tad-delitt meta rat il-kidba tal-akkużat fuq Facebook ħasbet li se jagħmel suwiċidju u għalhekk ċemplitlu u kien hawn li weġiba li kien qatel lil Bernice. Ħabiba ta' Bernice, Daniela Aquilina, xedet li Bernice kienet qaltilha li żewġha kien poġġiela sikkina monqa quddiem uljiedhom u għalhekk ma setax tibqa' toqgħod id-dar.